Xi swali f'San Vincenz de Paul ineżżaw għal kollox l-anzjani minn kull dinjità. Fost dawn is-swali hemm is-sala San Franġisk iżda dan il-gvern beda b'ħidma biex din is-sala tiġi rranġata. Ħabret dan is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani Justin Caruana. Ix-xogħol li se jsir se jwassal għal żieda fis-sodotu aktar kumdità għall-anzjani. Jispjega dwar dan il-perit Ian Turban. L-enfisi fuq l-ambjent intern għal-pazjenti, għal-residenti. Il-blokka kollha tikkonsisti bażikament f'1000 square meter fej kif għatlek daw is-servizzi ħajjitbidlu u jiġu in compliance mal-standards tal-lum il-ġurnata. Barra minn hekk kif għatlek hemm l-enfisi fuq il-residenti fejn issa ir-residenti f'kull kamra għandhom kamra tal-banju allokata għalihom. Mhux biss is-swali se jkunu qegħdin jinbidlu. Kif qed naraw fuq din in-naħa, il-faċċata ta' St. Francis huwa impermeabbli għal dawl naturali. Allura fil-proposti tagħna aħna ħsibna biex niftħu bażikament il-loġoġ li huma parti mill-istruttura antika ta' dan il-bini u jkun hemm ħafna iktar dawl li jistgħu jgawdu dawn ir-residenti. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana tkellmet fit-tul dwar il-bżonn ta' dan ix-xogħol. Imma l-mod ta' kif huma mqasma swali li letteralment inażżaw lill-persuna lir-resident mid-dinjità tagħhom il-privatezza tagħhom. U allura għalhekk dan il-proġett huwa parti minn sensiela ta' proġetti li ġejjin ta' rinnovar biex aħna mhux biss nirrinnovaw il-premises imma li nagħtu d-dinjità lill-persuna lix l-anzjani tagħna rridu ntuhom kura ma mhux biss kura ta' kwalità. Intant fi żmien ġej ser ikunu qed jinbidlu swali oħra f'dan l-isptar tal-anzjani.